F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita lil Natalie Mikallef, artista li tgħix ħajjita bejn Malta u l-Greċja. Natalie tħobb ħafna n-natura u fil-fatt ix-xogħol artistiku tagħha huwa ispirat ħafna min-natura. Natalie lura fit-tfulita li l-omma dejjem kienet tirrakkuntala u tgħidilha jiena la nikber irrid ngħix fi djar minn dawk tal-Butir. Imma djar tal-Butir li huma. Lil Natalie konna rajnija fuq ir-reality ta' One Licorice meta kienu marru t-Tanzanija. Natalie li għandha spiritu avventurus tirrakkonta kif mill-avventura kollha tal-Licorice l-iktar ħaġa diffiċli għaliha kienet li tittallab in-nies. Wasal issa l-ħin biex jibda prime time. Għalhekk eqgħu hemm. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The Rocker, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time illum jibda l-weekend u ħaniftaħ il-weekend ma' artista li l-iktar ħin li tkun kuntenta meta tkun qiegħda f'postijiet remoti il-bot minn nies. Nilqa' miegħi lil Natalie Mikallef. Hello Natalie, kif int? Nsellimlek. Happy weekend. Grazzi tal-iċċettajt l-istedin, nasma' kurzita. Kemm inti twila? 1.80 m, xi ħaġa hekk. Imma għandi takuna llum. Għalhekk qiegħda ritwal minni mela. Mhux naqra. Isma' b'mod normali l-irġiel ikunu itwal jew iqsar minnek. Skont fejn tmur. Għaliex? L-Olanda ħassejt ninara. Għax kienu Il-Greċja bħalaw. Bħalaw, ikunu iqsaru. Insomma, ta' jisu Jiddependi. Eħe, anka skont l-età. Jiena ħammur f'posti biex inkompli ma' tradizzjoni ta' prime time għax Natalie kull min jiġi hawnhekk jiena nirreġistrah. Isem ikun jom. Natalie Mikallef. Natalie Mikallef, data ta' twelid. Għadni kemm għalaqthom fl-ewwel ta' Marzu. Happy belated. Ta' 80 jien. 1980. Fejn inti mwilda net? Sydney, l-Awstralja. Awstraljana inti? Ija. Ara, ma konċ nafa di. Residenti? Nofs il-Greċja u nofs Malta. Professjoni? Mela, jiena għallima, imma issa artista. Artista. Net, meta tkellimt mal-mama, għalt li dik minn meta kienet tfal kienet tingwala tajjeb mal-Gregi. Ija veru. Kif? Skont missieri meta għatlu li jiena ħammur ngħix il-Greċja, għalli inti mindu kont għadek timxin be. Ħrabtilhom u sabuni nilab ma' Grek fuq il-lon barra l-Awstralja. Kemm ilek tgħix il-Greċja issa Nat? Issa ħanala 10 snin f'Ġunju. Dejjem tirrakkonta Nat li inti l-enerġija tiegħek iġġiba min-natura. Ejja veru. Kif? Hija xi ħaġa li meta mort hemmhekk, l-ewwel nies ħassejt qisni mort lura fi żmien. Qisha Malta tal-imoddi, dak it-tejb tfal jiġru barra jilagħbu, natura kullimkien, karozzi ftit li xejn. Bħalissa qiegħda ngħix fiksanti fejn għandek il-city life, però dal-waqt issa fit-12 ta' Marzu ħammur fil-muntanji ta' Agrafa ħanfittex dar u ħanispiċċa ġifieri skont ommi jien sejra blura. Għaliex sejra blura? Naħseb bil-qoddim sejra, mhux blura. Imma skont kif toħodha. Għaliex bdejt nistudja, bdejt l-università, xtrajt dar, imma issa qiegħda dejjem innaqqas. Nemmen li inqas ma jkolli affarijiet iktar inkun ferħana fil-ħajja. Lil-mamma meta kont tfal kont tgħidilha li trid tmur tgħix fid-djar tal-Butir. Ejju. Li huma daw id-djar tal-Butir? Kont nimmaġinhom djar, bojot u ma kontx nimmaġina li jkun hemm irkejjen u kantonieri, kont nimmaġinhom tondi. Meta mbagħad rajt id-djar ta' Santorini qed dawn huma. Irrealizzajt li daw kienu djar tal-Butir. Nat, in-natura tirrifletti ħafna fl-arti tiegħek. Wieħed mill-isbaħ eżempji tal-arti tiegħek huwa Ġnien il-Paċi tal-Gargur. Litteralment m'hemmx kantuniera li ma ħadx ħsieb li titrasforma.
Dak il-proġett min jaf kemm dom tad-dejja fuq. Issa ilni għaddejja xi 4 snin. Ifhem, mhux 4 snin kontinwi, kull darba li niġi Malta iqabduni daqqa melek. U li bdejt l-ewwel li raw kien ix-xogħol tiegħi tal-Greċja. Fejn il-Greċja kont naħdem impinġi l-iskejjel u impinġihom b'xejn. Għax speċi kon nara tfal jifirħu kon ngħid għalfejn m'għandniex inżejnu l-iskejjel. Issa pereżempju ħanieħu wkoll ward ta' sptar ta' tfal il-Greċja. U meta mbagħad is-sindku tal-Gargur rat ix-xogħlijiet fuq Facebook għax kombinazzjoni l-ġara ta' ommi, qalt li titħajjar qalt li nibdew il-ġnien. U letteralment trasformajtu, ma ħallejx qarblu l-wieħed li mhux trasformata. Nata, meta bdejt il-ġnien il-paċi, immaġinajt li ħad tidħol daqshekk fid-dettall fih għax letteralment saliċ kien kantoniera mimlija dettall ukoll għax dik l-isbaħ ħaġa minnu. U beda pass. L-ewwel bdiet il-kamra ta' fejn hemm il-ġim, hemm qisu ġim barra. U mhux suppost kelli nagħmel iż-żewġ ħitan. Imma mbagħad bdejna biċċa u ma bdejdu issa nkomplu n-naħa l-oħra u nagħmlu lem u nagħmlu law u dejjem nibnu. Anka pereżempju dan l-aħħar kien hemm xi tankijiet taż-żejt li bdew jgħidu fejn ħanarmuhom u x'se nagħmlu bihom u jien għedtilhom għaliex ma nżommuhomx u impinġihom. U trasformajthom. Eżatt. Net, ħammorru lura 10 snin, meta mortejx il-Greċja. Jiena qalu li ma morġ bl-ajruplan. Le, mela, l-ewwel ħaġa kelli relazzjoni allura kien qalli jien mhux ħaniġi ngħix Malta qalli jekk trid ejja inti. U kont teacher jiena ġo skola fejn tlaqt mill-iskola u ħadd sena unpaid għax ma kontx naf is-sitwazzjoni kif se tkun u ma stajtx insifer bl-ajruplan għaliex kelli il-fenek miegħi. Stajt ħallejt il-fenek jitla mal-ajruplan imma jiena ma rridx għax ma rridx nitfgħu mal-bagal. Tkun kedda li. Eżatt, plas li kien kellu naqra żmien u ma rridx nirriskja. U ġie għalija bil-karozza. U tlaqtu minn Malta l-Greċja bil-karozza. Iva. Kemm domtu sejri? Xi jumejn. Jumej. Ara, trid titlaq ovvjament l-Italja, ma mill-Italja. Minn Bari samna għal Umenizza, il-Greċja, u mbagħad soqna mill-Greċja Saksanti. U ovvjament minn 10 snin ilu law, ovvjament ħajtek is-seqda maqsuma bej il-Greċja u l-Italja. Ħefi sfortunatament m'għadux magħna. Iva, ħefi ħallina x'mbagħad kellu 10 snin meta miet. Jiena ma rridx niġi lura Malta. Jiena wkoll ir-relazzjoni ma komplejtix u ma kontx nurihom il-familja tiegħi li ħassar ta' xriduni ovvjament niġi lura. Però jiena rrid nibqa'. Isma' il-ħefi żammejt il-memorja tiegħu ħajja billi trasformajtu. L-annimali taf kemm iwaqqgħu suf u ħadd is-suf tiegħu u ħdimt fenek żgħir bħalu. Sadattant kont intella r-ritratti fuq Facebook ġo Bunny Group u splodejt bl-ordnijiet. Għax kulħadd rid ovvjament jikkrea memorji tal-fnik tagħhom. Kon naħdimhom bin-needlefelt. Nat, ftit tal-ġematilu ċelebrajna l-karnival. Inti fil-Greċja attiva sew fil-karnival tal-Greċja. Iva. Kif jiġi ċelebrat bħalna l-Maltin? Le, li jagħmlu kull kunsill jgħidulu tagħhom ikollu kostum u inti tmur u tixtri tordna l-kostum. Skont il-qies tiegħek, eċetera, eċetera. Issa kull grupp ikollu qisu madwar 300 żeffien. Iġifieri kien tal-Furjana, eżempju, tal-Furjana kulħadd liebes l-istess mod. Ekku. Imbagħad ikunu gruppi, iż-żifna kulħadd jisfen kif irid. Jiġifieri mhux bħal Malta kollox organizzat. Hija iktar freestyle, liberali. Eżatt, Issa jiena dejjem nagħmel kostum jien.
u dejjem ikun daqsxejn bombastiku l-kostum u ma nkunx nista' nisfem mal-folla. Dis-sena xi preparajt? Dis-sena kont il-ġwienaħ ta' Pegasus. Min jaf biex ħriġt mela bħala kostum. Isma' tieħdu l-okkażjoni wkoll li għall-karnival tagħmlu l-karità. Eħe, immorru mela, u jkun hemm ir-re tal-karnival u r-reġina. Kull darba jgħiduli biex noqgħod ir-reġina ma jiena ma naċċettax. Għax inħoss li la jien minix Griega, inħossni mhix ħaġa sew li nieħu post ta' Griega. Imma nieħu sem billi nisfen u immorru wkoll l-isptar u nqasmu xi rigali lit-tfal. Temmek. Natalie, ħammorru għal fasera ta' riklami. Kif niġu lura nixtieq li nitkellmu nara fuq dar ritratt tara jiena. Wasal dar ritratt tiegħek. Dik wirdina. Dika kellna challenge li nieklu wirdina ħajja. U inti kilta? Jiena vegetarian. Ħammorru għal fasera ta' riklami, mbagħad tiġi jgħid li naqrek intix vegetarian jew lew jekk kiltix. Huwa fatt magħruf li l-klieb meta jixxieħu mentalment ma jibqgħux svelti. L-abilità tagħhom ta' kif jaħsbu tibda tinbidel. Normalment il-imġiba tibda ssir viżibbli mill-età ta' 7 snin. ċertu esperti qablu dan mal-kundizzjoni tad-dimensja fl-umani. Bħala sidien, irridu l-aħjar għall-klieb tagħna u rridu ngħinuhom jixxieħu kemm jista' jkun bl-aħjar mod. Purina Pro Plan għandhom firxa ta' prodotti li jistgħu jgħinu lill-klieb tagħna iħossuhom aħjar. Dawn il-prodotti tal-ikel tal-klieb huma sostnuti mix-xjenza u jinkludu nutrienti u xaħmijiet veġetali li jistimulaw il-moħħ u jgħinu l-moħħ jiffunzjona aħjar. Jekk trid tkun taf aktar, staqsi lil tal-pet shop jew lill-veterinarju tiegħek. Jew inkella għamel kuntatt miegħi permezz ta' Facebook għal iktar informazzjoni. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Min idejn l-artiġana imnaqxa, imsawra b'materji ġentili lejn din l-art tagħna. Bl-akbar attenzjoni, bimħabba, passjoni, bajna r-reqqa u l-perfezzjoni. Ideali u mamula biex ninżamma l-dejjem, hekk maħluqa Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Int first time buyer, din għalik. Qotja ta' €1000 fis-sena għal 10 snin. Jibbenifika kull mixtara proprjetà minn Jannar 2022 il-qoddim. Applika fuq housingauthority.gov.mt jew ċempel fuq 153. Ngħinuk issir sit ta' darek. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Made with love. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqkom lura għal-prime time il-lejla bdejt il-weekend fl-imkien ma' Natalie Mikallef, artista Maltija li tgħix ħajjita bejn Malta u l-Greċja. Konna qegħdin nitkellmu fuq ix-xogħol inkredibbli li għamlet fi ġnien il-paċi, il-Gargur kif letteralment trasformat kull kantuniera u qabel ma tlaqna r-riklami lil Natalie jiena sorprendejta naqra b'dan ir-ritratt. Fej għalkemm hi veġetarjana qbadnija b'wirdina ħadd ikollha. Natalie, dik kienet sfida tal-ikerix. Eżatt, kienet sfida u jiena ma stajtx Nikola, dak il-ħin qabadni panic attack. Għax bdejt nara l-wirdina tagħti li isa qed Mela tkun għadha ħajja? Kienet għadha ħajja. Mhux għamilt? Kienet ġo tubu. U kellna nonfħu u ovvjament tonfoħ u jekk tiġi ġo ħalqek tittikolha. Jiena minn qabel għamilt din tat-tubu qabadni estru dak il-ħin. U lil Joseph għetlu jiena
vegetarian u qabel ġejt għattilkom li żgur mhux ħanikol laħam. Għalli dik mhux laħam, għettu dik kreatura daqskemm intint u daqskemm kelba. U kien għalli, orrejt, għalli mela inti titiżomma ħajja għal 30 sekonda ġo ħalqek. U dak il-ħin ħassejt paċi kbir. Għax l-ewwel ħaġa jiena mhux ħanejdlek jien nagħmel xi ħaġa tajba x'ma nikolx laħam u nirrispetta l-kull min jiekol il-laħam. Però jien nagħmilha xi ħaġa personali. Hija xi ħaġa li jien ma nistax. U bdiet tiċċaqlaq f'dik 30 sekonda. Jiena għalaqt bil-sieni il-gerżuma biex ma tidħolx biex ma tibqax dieħla. U zammejta. Għal kif ħarġet tiġri xejn taħt ħalqek? Le, miskina ridet tibqa' kelli nimbotta bil-sieni. ħassitu għomdu għandja. Kienet qabdet tiġi kowzi, bdiet tidra. Isma' Natalie, ħanedok lura fl-avventura tal-Licorice, intom kontu mortu Tanzanija. Tanzanija, Kif tirrakkunta bħal esperjenza vera diffiċli kif tidher fuq television? Hija diffiċli, però ħanajt il-verità, jiena daw l-esperjenzi. Għawek qed naraw fil-mattijak fl-aħħar f'tiġranet, le? Damme konna liberi u konna dal-waqt. Għawek kienet għaddit l-avventura, le? L-aħħar naqra. Kont tgħidli fuq l-avventura vera diffiċli? Hija diffiċli, speċjalment għaliex vera nkunu bla ikel. Fil-programm tajt dawn vera nkollu jieklu, imma vera nkunu bil-ġuħ u nitilaw il-montanja bil-ġuħ. Jiena l-avventuri namilhom mhux ħanejdlek kuljum, imma kull jumejn nitla fil-montanja u dejjem nivvinta xi ħaġa. Għadni kemm ġejja minn camping ġifieri illum. Però l-iktar ħaġa diffiċli kienet li nitolbu il-karità għand il-foqra li għax inti tispiċċa ma jkollokx flus, bla mobile, bla flus, b'xejn. U laqas ħin ma nkunu nafu xejn. U n-nies ta' Tanzanija kienu jgħinukom? Kienu foqra u l-iktar nies foqra jgħinuk. U tant kont inħossa qiebsa dak il-ħin għax jien kont nixtieq intihom id-dinja. Mhux hekk? Meta nista' imma dak il-ħin ma kellix li kont inħossni vera skomda u nistħi. Natalie, fadlilna l-aħħar 30 sekonda għadna kemm nibdew it-tielet xahar tas-sena 2023, hekk x'migra għandek għal dis-sena, x'inhi hekk l-għan prinċipali tiegħek? L-ewwel ħaġa hija li nkun ferħana. Issa il-ħaġa li tagħmilni ferħana hija n-natura. U sejra mfittex dar fil-muntanji ta' Agrafa biex ninqata u noqgħod hemm. U tibda r-rebbija u nara l-orsijiet. Natalie, jiena nerġa' nistidnek hawnhekk fuq prime time fix-xhur li ġejjin biex tgħidilna rajk din il-ħolma saritx realtà u hekk fuq kollox irnexxilek xtara l-orsijiet. Tajjeb. Grazzi ħafna Natalie, għandi ftit rigali żgħar għalik biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla. Fil-fatt grazzi għal Fior di Vita għalik għandna numru ta' prodotti Fior di Vita biex tkun tista' tikkrea dak iċ-cheese platter perfett kif ukoll grazzi għal Berocca għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll bl-akbar konċentrazzjoni. Grazzi għal Yogiti, għalik ukoll għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali yogi biex talaq il-ġurnata, m'hemm xejn nitjab milli talaq il-ġurnata b'naqra tajba. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada, kif ukoll Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma veru tajbin, però mhux tajbin biss, tajbin ukoll għas-saħħa u ħafna minnhom huma kollha veġetarjani, ġifieri pratikament ħadkun tista' tippreparahom kollha. Grazzi. Grazzi ħafna Natalie u l-kumplament tas-serata tajba. Grazzi. Qabel ma nħallilkom lilkom it-telespettaturi, illum nixtieq inniedi kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Purina Pro Plan. Qegħdin infittxu klip anzjani, nixtiequ naraw il-klip tagħkom li huma anzjani li għandhom il-fuq minn 7 snin. Ibatunna ritratti tagħhom u għejdunna naqra ftit fuq il-karattru tagħhom, għejdunna ftit fuq l-istejjer tagħhom. Ovvjament jekk ilhom il-fuq minn 7 snin magħkom għandkom ħafna x'tirrakkuntawna fuqhom. Għalhekk qed nistenna ritratti tal-klip anzjani tagħkom permezz ta' Facebook jew nkella Instagram. U mbonnici.tv, dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal Purina Pro Plan jista' joħroġkom rebbieħa. Jien nawguralkom il-serata tajba tal-lejla ħniltaqgħu għada, ovvjament biex nilagħbu kontra 30 sekonda u tinsewx tirreġistraw fuq in-numru 50612100 permezz ta' SMS biex terbħu l-jackpot tagħna fi flus cash. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars.
Esprit. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.